Minn Evarist Bartolo sa Mary Louise Colero Preka minn JC Micallef sal-President tal-Labour Alex Xiberras, evidenti li fil-qalba tal-Partit Laburista kulħadd dar kontra l-Prim Ministru u ħadd ma jista' jifhem għaliex qed jikkunsidra li jissieħeb fil-bord il ħoloq Donald Trump u li sa issa l-ebda pajjiż Ewropew ma daħal fih għajr il-Bulgarija u l-Ungerija. Wara twissija ċara mid-delegat speċjali tal-Partit Laburista JC Micallef, issa kien imiss li anke l-eks ministri Laburisti Evarist Bartolo u Mary Louise Colero Preka jixelu l-bozza l-ħamra. Mat-Times Evarist Bartolo stqar illi Malta u l-Maltin ikunu l-ewwel li jsofru l-konsegwenzi ta' dak li qed jissejjaħ bord tal-paċi. Anke l-President Emeritu Colero Preka kienet diretta ħafna fi kliema. Iddikjarat illi hija kontra l-partiċipazzjoni ta' pajjiżna f'dan il-bord għaliex titnaqqar l-integrità ta' Malta f'dak li għandu x'jaqsam mal-politika barranija. L-eks ministri tal-Labour wissew li l-istruttura li ħoloq Donald Trump għada mhix ċara x'direzzjoni se tieħu. Dan meta diġà għandek in-Nazzjonijiet Uniti li huma l-istruttura leġittima li taħdem favur il-paċi. Li dwar il-bord tal-paċi u maħna qed neskludu xejn. Anka jekk maħniex qed neskludu li nissieħbu u waqqas qed ngħid li se nissieħbu, jiġifieri. U għamilta għandna sedina informali, Iva. Intant anke l-editorjal ta' Times kellu analiżi ibsa ferm għal pożizzjoni li qed jieħu Robert Abela li qed jikkunsidra l-istedina li għamillu Donald Trump biex jingħaqad f'dan il-klabb internazzjonali li forma l-President Amerikan. Il-Kunsill Studenti Universitarji min-naħa tiegħu iddikjara li issa huwa fidejn il-Prim Ministru u l-Gvern li jagħmlu dak li hu ġust u jirrifjutaw l-istedina ta' Trump.